jaħsibux bejn jgħixu l-orsijiet. Il-baħar mlejnieh bil-plastik u l-ħut qed jifgaw u l-foresti kull ma jmur għadhom spiċċaw. Mhux ver li ma nistgħu nagħmlu xejn, le mhux bil-fors nagħlqu għajnejna u kollox jinħallu għaddej. Għalkemm żgħira xorta nara kemm il-bniedem jagħmel ħsara lill-ambjent, l-annimali, l-okjazzjom wen speċjali. Għalhekk ejja naqdu linja biex inħarsu din id-dinja, biex dak kollu li sraqna lin-natura tul iż-żmien naraw li rrodu lura l-koll flimkien. La safar taru battala il-bejtiet, it-nifel telqu maċawna aktar kiren bil-bajiet. L-arja naddifa mfid bitħaħen u sniter jisparaw u fejn kien hemm qalqa hemm bini mollaw. Mhux ver li ma nistgħu nagħmlu xejn, le mhux bil-fors nagħlqu għajnejna u kollox jinħallu għaddej. Biex dak kollu li sraqna lin-natura tul iż-żmien naraw li rrodu lura wkoll flimkien. Le mhux tard wisq, għadna fil-ħin biex nibnu dinja aħjar minn din, aħjar minn din. Għalkemm żgħira xorta nara kemm il-bniedem jagħmel ħsara Lill-ambjent, l-annimali, l-okjazzjom wen speċjali. Għalhekk ejja naqdu linja biex inħarsu din id-dinja, biex dak kollu li